Rapporti qed jindikaw li l-Ministri tal-Gvern Laburista qed ikunu kostretti illi jnaqsu mill-ispiża tal-Ministeri tagħhom fejn qed ikunu mitluba inaqsu il-baġit tagħhom 200 miljun euro. Azzjoni li skont l-ekonomista Lino Briguglio hija waħda ta' prekawzjoni hekk kif jidher li l-maxijiet fuq il-flus li jsellef il-Gvern se jolew. Dawn l-aħħar snin ħafna gvernijiet sabuha faċli ħafna biex jisselfu għax il-maxijiet kienu baxxi. Issa d-dawra ir-rota qed iddur u l-maxijiet x'aktarx ħafna l-oħolow. Allura l-gvern biex jissellef ħajkollu iħallas il-maxijiet iktar u dawk ukoll jaffettwawlu id-deficit għaliex l-maxijiet huma parti mill-ispiża tal-gvern. Min-naħa tagħha l-Gazzetta Malta Today qalet li din il-pressjoni qed tkun deskritta bħala waħda li tirrifletti sens ta' ansjetà min-naħa tal-Gvern dwar kemm il-finanzi pubbliċi se jibqgħu sostenibbli. Dan kif Malta qed taffaċċja żieda fl-inflazzjoni, bosta familji Maltin u Għawċin qed iħossu l-pis tal-għoli tal-ħajja. Persuni li tkellmu ma' Net News uraw it-tħassib tagħhom dwar dan l-aġir tal-Gvern, dan kif qed iġiel il-Ministeri inaqsu mill-ispiża tagħhom, iżda xorta ta' kuljum il-poplu għadu qed jinsteraq min-numru ta' deals li jagħmel il-Gvern fosthom id-deal ma' Vitals. Fil-fatt Lino Briguglio jagħmel aċċenn fuq kif ċerti ministri xorta mhux qed joqogħdu attenti fin-nefqa tal-Ministeri tagħhom. Xi ftit kontradizzjonijiet il għaliex ċertu ministri jidhru illi ma tantx qed joqogħdu attenti ħafna għall-ispiża kemm meta jimpjegaw in-nies ta' fiduċja u anke f'affarijiet oħra. L-ekonomista Lino Briguglio jispjega kif id-dejn li f'pajjiżna huwa wieħed qawwi ħafna huwa akkumulazzjoni tad-deficit sena wara sena u għalhekk il-Gvern jaff jaffaċċja żieda qawwija fid-dejn tiegħu. Il-Gvern bħalissa qed joqgħod attent, ħafna il għaliex is-sinjali tad-deficit u tad-dejn f'ċirkostanzi preżenti mhumiex sbieħ ħafna. U għalhekk naħseb il-Ministru tal-Finanzi qiegħed jipprova jikkontrolla xi ftit l-ispiża. Is-sena li għaddiet Malta reġistrat deficit ta' 8% li huwa l-ogħla fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea.